Mijiet ta' persuni minn kull kategorija tas-soċjetà ħadu l-opportunità u żaru l-bini tal-Parlament il-ġdid fl-Open Day li saret. Open Day li fiha l-pubbliku seta' jara t-taqsimiet kollha tal-Parlament. Bla dubju l-aktar parti li laqtet l-attenzjoni tal-pubbliku kienet is-sala tal-Parlament, il-post minn fejn isir id-dibattitu. Għal din l-okkażjoni il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kien fl-uffiċċju tiegħu fil-Parlament il-ġdid jilqa' n-nies u jitkellem magħhom. Simon Busuttil mar ukoll fl-Strangers Gallery mal-pubbliku fejn tkellem magħhom dwar dan il-proġett kbir ta' Gvern Nazzjonalista. Ir-reazzjonijiet tan-nies huma pożittivi. Illum ovvjament huwa parlament sabiħ, modern, attrezzati der kollox, ħanajdu hekk. Għandek kemm iltqajna ma' Dr. Busuttil, kellimna daqsxejn fuq xaw xmawx u stanna morru iċ-chamber fejn ovvjament naħseb li jiltaqgħu waqt id-diskussjoni. Sabiħ ħafna u għandna biex niftaħru tamaltilli aħna. U ngħidulu l-proset minn kellu dil-idea li teda l-post. Flimkien ma' sbuħija tal-Parlament, il-pubbliku fehem ukoll li dan kien bżonn. Naħseb li kien bżonn raġuni li issa hawnhekk qed jitmexxa daqsxejn iżjed professjonali nimmaġina. Dawn huma affarijiet li kif taqbad tajt. Kulħadd jaf issa x'inhu jiġri u ma jiġrix għax anke b'sistema tat-televiżjoni qegħdin narawhom live dawn l-affarijiet. Ilu kien hemm bżonn. Għaliex il-palazz palazzo biex Kamra tad-Deputati. Se jitgawda iżjed mit-turisti il-palazz meravilja. Għal poplu dan u parlament li għamel ġieħ lil pajjiż. Kien wasal iż-żmien li minn hemmhekk minn palazz noħorġu biex kif dejjem għadna nħallu għal xi ħaġa aktar kulturali u dan hawnhekk vera saret biċċa xogħol sabiħa ħafna. Warajja jidher li kien hemm idej kapaċi kemm ta' periti u kemm min ġib l-idea tal-Parlament il-ġdid. ħaqqhom proset il-kulħattu. Kien wasal iż-żmien li Malta jkollha bini separat li fih jiltaqa' il-Parlament. L-apprezzament tal-pubbliku kien hemm għal proġett minn barra kif ukoll minn ġewwa. Bħala post qiegħed sabiħ ħafna, xogħol qiegħed magħmul galbu, lussu. Verament lussu. Minn barra ma taħsibx li lussu daqshekk, ma x'inti tħoġ ġewwa tinduna li huwa ta' veru. Il-kontroversja dwar il-bini tal-Parlament il-ġdid spiċċat. Il-bini impressjonanti ta' Renzo Piano u milquh mill-maġġoranza assoluta tal-poplu, anke mill-aktar nies li kienu kritiċi għalih.